tnediet skema ta' agroforestrija b'valur ta' 600,000 euro bilan li bdiewa iħawlu siġar tal-frott b'din l-iskema pass importanti fil-ħarsin tal-ambjent u l-iżvilupp sostenibbli tal-bidja f'pajjiżna. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo ġie spjegat li l-fondi kollha ġej minn fondi nazzjonali b'kull bidwi se benefika minn massimu ta' 8,000 euro. Hija din l-iskema hija importanti ħafna, hija proġett pilota illi intisa prinċipalment biex konserva l-art agrikola. Għandha fija aspett ambjentali qawwi ħafna, għandek ukoll l-aspett ta' saħħa tal-poplu Malti Wawċi għaliex is-siġar minnhom infushom jagħtu l-ossiġnu, għandek ukoll aspett tal-ekonomija x'int qed iżżid l-ekonomija l-introjtu tal-bdiewa tagħna u finalment ukoll qed issaħħaħ is-sigurtà tal-ikel. L-applikazzjonijiet se jibqgħu miftuħa sa 28 ta' frar.